F'dinja fejn it-televiżjoni u l-medja soċjali qed jiddominaw, il-ktieb xorta għadu jagħti valur kbir lil ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. Netnews kellem mal-kap eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri fejn qalilna li minkejja l-impressjoni li l-kotba online saru iktar popolari mill-ktieb fiżiku l-istatistika turi bil-maqlub. L-aċċa ktieb Malti, kull bil-Malti, kull bil-Ingliż huwa relevanti għadu hemm. U di naħseb xi ħaġa importanti ħafna li minkejja l-pandemija, minkejja li kien mhux il-ħwien kienu għal eċetera, il-Maltin għadhom ridu l-kodba. Ovvjament, jekk tgħid li jkun sodisfat biżejjed ngħidlek le. Tfisser l-xogħol huwa lest, mhuwiex lest, aħna dejjem irridu li kemm jista' jkun percentaġġ ikbar tal-popolazzjoni jaqraw il-kodba. Camilleri tagħna dawn il-kummenti wara li tnejn filgħodu ġie ffirmat ftehim bejn il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-Kunsill Malti għall-Arti sabiex tkompli tissaħħaħ il-komunità kreattiva u jiżdiedu l-pubblikazzjonijiet kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna. Aħna rridu li nesportaw il-letteratura lokali b'mod konkret barra mill-pajjiż biex tilħaq kemm jista' jkun pubblikaturi barranin li jgħidu il-letteratura Maltija għandha potenzjal u nistgħu ninvestu fiha. Għaliex hemmhekk tkun rebħa importanti ħafna għall-letteratura Maltija li ma baqgħetx konfinata biss fil-konfini lokali però marret il-barra. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb jenfasizza l-importanza li wieħed jibda jħares anke lejn vetrini ġodda. Naraw forsi l-istorja, però l-illustrazzjoni hija part and parcel mill-istorja, part importanti. U dik wkoll hemm niċċa ta' nies ukoll li qed jaħdmu qed jaqgħu ħobża ta' kuljum minn hemm u importanti wkoll li nisfgħu dawl fuqha.